Joseph Muscat qal li meta jkun il-waqt il-Partit Laburista se jkun qed juri lill-poplu kif se jmexxi u li għall-elezzjoni ġenerali il-poplu mhux se jivvota fuq kaxxa magħluqa. Aħna mhux ħammorru b'lista ta' wedi, aħna ħammorru b'roadmap strateġika x'ħankun qegħdin nagħmlu u x'mhux ħankun qegħdin nagħmlu. Ovvjament. U għax-xogħol il-kbir li qegħdin nagħmlu bħalissa taħt it-tmexxija ta' Sieħbi Carmen Novella. Jekk ħawwedu xi ħaġa, m'hemmx logħob imbagħad ħawwed huwa għax nafu li tista' titwettaq. Mexxi Laburista qal li fit-tmexxija huwa kruċjali li jkun hemm l-għaqal, jiġifieri li jkun hemm valur għall-flus li l-gvern jonfoq mit-taxxi tal-poplu. L-għaqal għal Joseph Muscat jiġi billi jiġu identifikati prioritajiet tajba għall-pajjiż. Mhux kif qed jagħmel il-gvern ta' Lorenz Gonzi li poġġa bħala priorità tiegħu iż-żieda lilu nnifsu ta' 500 euro fil-ġimgħa li jibni parlament ġdid u li jibni bridge għal breakwater. Jien ix-xokjan il-Prim Ministru ġimagħtejn ilu qal hija kwistjoni ta' żliet x'nagħmel innaqqas il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma jew nagħmel l-operazzjonijiet tal-katarretti. Jien dik mhux dak l-eżempju li kellu jagħti u missu jgħid isma' ħanati lili nnifsi 500 euro żieda jew ħanagħmel l-operazzjonijiet. Ħanibni l-Parlament il-ġdid 80 miljun jew aktar jew ħanagħmel l-operazzjonijiet. Dwar iż-żieda li tkun irrappurtat li talbu l-Maġistratu l-imħalfin, Joseph Muscat qal li wieħed irid jara minn fejn oriġinat it-talba. Imħalfin is-soltu jitħallsu daqs il-Ministri, jekk Ministru ħal 500 euro żieda u hemm flus għalihom, irridhom anke jien. It's setting the wrong example by leadership, ġifieri. B'referenza r-rapport ta' inkjesta dwar l-arrest ta' Cyrus Engerer u missieru, il-mexxi Laburista qal li l-konklużjonijiet huma inkwetanti fejn jidher li għażla politika affettwat azzjoni tal-Pulizija. Joseph Muscat qal li l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Ministru tal-Ġustizzja ma jistgħux iħallu din il-konklużjoni għaddejja kif ġiepu laħaq.